għal-min tixtieq titlob, flimkien ma faderrejtu għal-għedo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu li kolli l-fidi għax dik trid is-salvana, nitolbu għal-ibni għax għandu l-qorti, nitolbu għal-paċi fost il-familji fuq il-postijiet tax-xogħol u f'qalbna biex inwarbu l-mibeda. Nitolbu għal-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu għal-raġel għax għandu xi problemi. Nitolbu għall-agonizzanti ta' din il-ġimgħa, għall-bżonnijiet tal-Knisja, għall-bżonnijiet tiegħi u tal-familjari tiegħi u b'mod speċjali għalikom. Nitolbu għall-bżonnijiet toħt Mary. Nitolbu għall-familja ta' persuna. Nitolbu għall-dawk kollha li talbu għat-talb tagħna. Nitolbu għat-tifla tiegħi għax fis-7 ta' Marzu tilfet it-tifel ta' 20 sena f'inċident ta' traffiku. Nitolbu għall-Mej għax għaddejja minn żmien konfuż. Nitolbu lill-Mulej għall-mara li għandha bżonn it-talb. Nitolbu għalija l-Mulej jaf x'għandi bżonn u ta' dan nirringrazzjakom. Nitolbu ħafna għall-familja tiegħi u l-iktar għaż-żwieġ tiegħi. Nitolbu biex terġa' tirrenja l-paċi fid-dar tagħna. Nitolbu għalfejn hemm nuqqas ta' ftehim. Nitolbu għall-paċi u għall-familja kollha. Nitolbu għalija ħalli l-Mulej jiftaħli passaġġ għax kollox imblukkat. Ġesu, ismani u għejni, jiena nafda fik u nħobbok. Nitolbu għall-familja għall-paċi fid-dinja, għall-bżonnijiet tal-Papa, għall-vokazzjonijiet u speċjalment għall-qassisin. Nitolbu għall-familja u għall-morda. Nitolbu għal kull min iħossu msakkar fin deċiżjoni tiegħu u ma jiflaħx jagħmel l-ewwel pass biex jersaq għad-dawl li huwa Kristu. Nitolbu għall-familji mkissra. Nitolbu għal xi ħadd speċjali. Nitolbu għall-koppja li waslet biex tinfiret. B'tifkira għażiża ta' Joseph Jones mill-Furjana u li kien joqgħod il-Belt Valletta felu s-sitċar mill-anniversarju tal-mewt tiegħu fit-28 ta' April 2022 fl-età ta' 77 sena. Qatt minsi minn Martu Doris u liedu Jacqueline u żewġa Jesmond, Renato u Martu Jennifer, in-neputijiet Roslyn u Larus Ryan, Dormind u Larusa Gabriella, Leandra, Lea u Dorian, ħut il-mara u l-familjari tagħhom bosta qraba u ħbieb. Se jsiru diversi quddies b'suffraġġu għal ruħu fil-Knisja ta' San Giuseppe ġewwa l-Imsida. Nitolbu għal ruħ Paula Twanna li fid-29 ta' Ottubru ħallitna għal ħajja ta' dejjem fl-età ta' 95 sena. Qatt ma ninsewk u nħobbuk għal dejjem. Għal-min tixtieq titlob, flimkien ma faderrejtu għal-għedo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79373876. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversarji, żwiġijiet, jew okkażjonijiet simili. Ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876. It-talb biex jandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.